Sa Ġunju 2025 il-Gvern se jintroduċi skema għal dawk kollha li jċedu l-liċenzja tas-sewqan tagħhom bħala inċentiv il-Gvern se jagħti 5,000 euro fis-sena għal 5 snin lil dawk kollha li jagħmlu użu minn din l-iskema. Jekk tiddeċiedi li tieħu l-liċenzja wara sena trid tħallas il-flus li l-Gvern ikun tfadallu jgħaddilek. Żgħażagħ minn 17-il sena sa 21 sena li jażlu li jsuqu skuter u ma jġibux liċenzja tal-karozza f'dan il-perjodu ta' żmien jingħataw għotja ta' 1,500 euro kull sena għal 4 snin. Dawk minn 21 sena l fuq li jċedu l-liċenzja għal 4 snin ukoll jibbenefikaw minn 1,500 fis-sena. Miżura oħra hija għotja ta' darba ta' 1,000 euro għal muturi ta' ċilindrata li ma teċċedix il-200 u għotja ta' 750 euro għal muturi sa' ċilindrata ta' 500, għotja ta' 500 euro għall iskrappjar ta' mutur u 1,000 euro għall iskrappjar ta' karozza. Il-Ministru Bonnet ħabbar il-bidu ta' servizzi u faċilitajiet ta' Park and Ride f'Taqali, Raħal Ġdid, Bormla u f'Pembroke. Dak ta' Raħal Ġdid mistenni jibda jopera sa mhux aktar tard minn Ġunju. Tħabbru wkoll numru ta' bidliet biex it-trasport pubbliku jilħaq aktar żoni fil-pajjiż li ma bidliet se jidħlu fis-seħħ nhar l-20 ta' April. Tħabbru ftit iktar minn 8 rotot ġodda, 5 minnhom sejrin lejn iż-żoni industrijali prinċipali ta' pajjiżna, jiġifieri Bulebel, il-Marsa, Ħalfarruċ, San Ġwan kif ukoll Kordin. Titjib f'rotot ukoll fosthom dawk sejrin lejn Birzebbuġa, dawk sejrin lejn Marsa Skala, kif ukoll rotta li taqgħet iċċirkewwa mal-Isptar Mater Dei u l-Belt Valletta. Tħabbru 3 rotot ġodda oħra, waħda li taqgħet lil Birzebbuġa mal-Marsa u tgħaddi minn San Vincenz de Paul, oħra mill-ajruport tal-Mater Dei li tgħaddi minn San Vincenz ukoll u oħra mill-Marsa sal-iskola ħajjar tan-Naxxar. Titjib ukoll fir-rotot ta' Santa Luċija, tal-Gudja u ta' Ħalaxaq. Se jinħolqu wkoll numru ta' rotot ċirkolari ġodda fosthom rotta ċirkolari minn Ħaltarxin u l-pjazza ta' Raħal Ġdid għal Park and Ride taħdejn iċ-ċimiterju tal-Addolorata. Rotta ċirkolari se tkun dik fil-Kottonera li twaslek għal Feris ta' Bormla. Il-Ministru qal li lan ta' dan huwa sabiex tkun solvuta l-problema ta' parkeġġ u l-menti mir-residenti Bormliżi hekk kif il-feris il-ġodda minn Bormla għal Taslima huma pjuttost imfittxija. Il-Ministru Bonnet wieħed ukoll reviżjoni tar-rotot kollha. Il-Gvern qed jipproponi wkoll miżuri oħra se jkunu qed jiżdiedu l-parkeġġi fl-università li huma użati speċifikatament għal dawk li jagħmlu carpooling. Il-kundizzjoni biex iżżomm parkeġġ huwa li f'karozza jkun hemm sewwieq u miegħu żewġ passiġġieri. Ser issir riforma wkoll f'dak li għandu x'jaqsam karozzi vintage. Il-Gvern se jibda diskussjoni sabiex deliveries jibdew isiru bejn id-9 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar. Dawn jinkludu servizzi ta' beħ bl-imnut bħal supermarkets, deliveries ta' prodotti fil-manifattura, fl-ospitalità u anke fil-kostruzzjoni. Il-Ministru għat-Trasport u Infrastruttura ħabbar li fix-xhur li ġejjin se jiġri l-istess b'servizzi bħat tindif tat-toroq, ġbir tal-iskart, landscaping u aktar. Ħabbar ukoll li Transport Malta se tkun qed tibda s-servizzi tagħha wara l-10 ta' filgħodu u l-Gvern se juża dan bħala eżempju tal-impatt li jkollha miżura bħal din. Tħabbar ukoll studju għal vapur tal-merkanzija tal-Gozo Channel li jitlaq minn Kordin jew inkella mill-Port Ħieles, diskussjoni fl-MCSD biex inħoloq qafas ta' remote working fis-settur privat kif ukoll strateġija nazzjonali għal mixi.